Kif xar wara li ħorlu li tal-ħajja qed ikunu tapiż kbir għal poplu Malti wawċi kollu, 22 entità tal-Knisja li jaħdmu mill-qrib mal-persuni l-aktar fil-bżonn qed jappellaw lil mexxejja tal-pajjiż ħalli jieħdu azzjoni immedjata sabiex iż-żieda fil-prezzijiet ma tagħmilx is-sitwazzjoni tal-faqar f'Malta qar milli. Dawn l-entitajiet tal-Knisja huma mħasba ferm biż-żieda fil-prezzijiet ta' bżonnijiet bażiċi, speċjalment dawk tal-ikel. Dan kif jirriżulta li ħafna mill-prodotti bażiċi bħalma huma l-aġin, it-salsa u ż-żejt olew b'minn tal-inqas 20%. Fil-fatt aktar kmieni din il-ġimgħa ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonfermaw żieda ta' aktar minn 5% fi prezzijiet ta' prodotti tal-merċa fost diversi żiediet oħrajn li rajna fl-aħħar xhur. L-entitajiet qed jisħu li l-aktar nies li ser ibatu minħabba dan l-għoli fil-prezzijiet huma dawk il-persuni li ta' spiss bħala soċjetà nippreferu nemmnu li ma jeżistux. Fost il-persuni li qed jgħixu fil-faqar moħbi, hemm familji li qed jgħixu f'appartamenti żgħar ħafna jew f'garaxxijiet minħabba li l-kirjiet qed jibqgħu jolew lil hinn mir-realtà ta' ċertu pagi, anzjani li jgħixu fid-djarhom mingħajr dawl u ilma għaliex ma jistgħux iħallsu l-kontijiet minħabba dħul baxx tagħhom u nies oħrajn li jgħixu fid-djar u appartamenti li minn barra jidhru normali, iżda meta tidħol ġewwa issib realtajiet jibsa. Fis-sqarrija maħruġa s-sibt il-Knisja permezz tal-parroċċi u l-entitajiet tagħha sostniet li impenjata tkompli mhux biss tirrispondi għal sitwazzjonijiet simili, iżda li tkompli tfittex u tgħin lil dawn in-nies l-aktar fil-bżonn. Din l-istqarrija konfermat li s-sena li għaddiet aktar minn 1300 familja fil-bżonn f'Malta Għawdex ġew mejjuna regolarment mill-volontira fil-parroċċi bil-Fondazzjoni SEP, il-Millennium Chapel, St. Jean Antida Foundation, mis-Segretarjat ta' Assistenza Soċjali, Paolo Freire Institute u Caritas Malta.